Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Joseph Muscat. Ħuti qoddim l-imħabba infinita ta' Alla, il-bniedem jaraf il-fraġilità tiegħu. Taraf kemm jien minniex kapaċi nħobb. U għalhekk ejjew nitolbu l-għajnuna ta' Alla, mhux biss biex jaħfer in-nuqqasijiet tagħna, imma biex bil-grazzja tiegħu aħna nitalmu dejjem aktar inħobbu u ngħinu u naħfru lil xulxejn. Għalhekk fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Fil-ħniena tiegħek mulej, għati widen għat-talbum li tagħna, għamel li naraw sewwa x'għandna nagħmlu u li sejħilna inkompluh sal-aħħar. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-littra lill-Lut, ħuti, il-kelma t'Alla iħajja u qawwija, taqta aktar minn xapla b'żewġ tixfar. Hija tinfed sa tifred minn xulxin ir-Ruħ u l-Ispirtu u l-ġogi u l-mudullun u tarbel il-ħsibijiet u l-fehmiet tal-qalb. Xejn ma hemm fil-ħolkien li jumuħbi għalih, imma kollox u miftuħ għalejna għajn Alla li lilu rridu nagħtu kont. Mela meta aħna għandna l-qassis il-kbir li ju tassew kbir, qassis li daħal fis-smewiet Ġesu bin Alla, ħanżommu sħiħa il-fidi tagħna u nistqarruha. Għax aħna m'għandniex qassis il-kbir li ma jistax jagħder id-djufija tagħna, imma għandna wieħed li kien imġarrab bħalna f'kollox minn barra id-dnub. Ħanersku mela b'qalbna qawwija lejn it-tron tal-grazzja biex naqalgħu ħniena u nsibu f'waqta il-grazzja li neħtieġu. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Sam responsabli ngħidu flimkien. Il-kliem tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Il-liġi tal-mulej perfetta u tagħti l-ħajja. Ix-xhieda tal-mulej isewwa u tgħallem lil min ma jafx flimkien. Il-kliem tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Il-kmandament tal-mulej safi u dawwal l-għajnejn flimkien. Il-kliem tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Il-biża tal-mulej sinċir u jibqa' għal dejjem. Il-ġudizzji tal-mulej sewwa u msettqa għal kollox. Il-kliem tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Ħajkunu mill-kuwa quddiemek kliem fommi u ħsieb qalbi. Mulej blata tiegħi u feddej tiegħi. Il-kliem tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej batni inwassal il-bxara tajba l-fqajrin u nrott il-ħelsien lil-maħkurin. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu reġa' ħareġ lejn ix-xatt il-baħar u n-nies kollha resqu lejh u hu qagħad jgħallimhom. U huwa għaddej lemmaħ lill-Levi ta' Alfew bil-qiegħda
quddiem il-mejda tat-taxxi u qallu ejja warajja. Dak qam u mar warajh. U ġara li kif kien fuq il-mejda fid-dar tiegħu bosta pubblikani u midinbejn għadu madwar il-mejda ma' Ġesu u mad-dixxiepli tiegħu għax kien hemm ħafna li bdew imorru warajh. Il-kittieba tal-Fariżej kif rawh jiekol mal-midinbejn u mal-pubblikani qalu lid-dixxiepli tiegħu: dan għaliex jiekol mal-pubblikani u mal-midinbejn? Ġesu semagħhom u qalilhom: it-tabib ma jeħtieġux dawk li huma f'saħħithom iżda l-morda. Mhux il-ġusti ġejt insejjaħ, iżda il-midinbejn. Il-kelma tal-mulej. It-tabib ma jeħtieġuhx dawk li huma f'saħħithom iżda l-morda. Kemm hu eżempju prattiku ta' kif aħna għandna nifhmu sew l-importanza taċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija tal-Qudiesa għalina. Jekk jien naħseb diġà nidħol il-Knisja u naħseb li jiena perfett u li jien diġà għaddejt bid-dijadema ma' rasi, ma għandix bżonn ta' Kristu. Għax ikun żball kbir meta jiena naħseb li l-qdusija tiddependi minni. Il-qdusija eżies Alla waħdu u għaddejs, kif sejr ngħidu minn hawn ftit ieħor, għaddejs il-mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwietu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Il-bniedem jitqaddes kemm hu jaraf il-bżonn ta' Alla li jqazzu. Meta tkun f'saħħtek, aqqas biss tiftakar f'tabib, anzi tgħid jalla ma jkollux bżonnu biex nibqa' f'saħħti. Imma x'inti imrat tiġri mal-ajran tit-tabib. Hawnhekk Ġesu qed juri ruħu bħala it-tabib ta' kull bniedem. Għaliex hu jiġbor madwaru għall-ikla mhux il-ġusti, il-perfetti, imma l-midinbejn. Għalhekk eżies f'kull quddiesa dejjem nibdew bl-istedina li jagħmlilna s-saċerdot: ħuti ejjew narfu in-nuqqasijiet tagħna. Mhuwiex sempliċement rid biex inkun għamiltu, imma s-saċerdot qed jgħidilna: ħuti jiena magħkom, ejjew noqogħdu b'saqajna mal-art u nintebħu li aħna biex ngħixu għandna bżonn fuqna kontinwament il-ħniena u l-imħabba ta' Alla. U x'jiġri meta inti tħoss l-imħabba ta' Alla iddawrek, meta inti tagħmel esperjenza mill-ħniena tiegħu? Tagħmel il-kuraġġ, tqum u timxi il-pellegrinaġġ tal-ħajja. Anke jekk f'din il-ħajja inti tħabbat wiċċek, kif ngħidu aħna bil-Malti, ma' ħafna tlajja u nżowl. Hemm min jgħidlek hemm aktar tlajja milli jinżowl. Imma m'intix waħdek. Tkun waħdek meta inti taħseb li inti perfett, li inti m'għandekx bżonn ta' Kristu it-tabib ta' ruħek. Jew għalhekk nitolbuh il-mulej biex jagħtina widen għall-kelma tiegħu.
biex inħallu l-Ispiritu tiegħu imexxina. U fl-istess ħin nitolbuh ngħidulu żomm ħarstek fuqna għax aħna midimba. San Filippu Neri hekk b'ċertu ċajt spiritwali li kien iħobb jitlob mal-mulej kien jgħidlu titlaqx idejk minn fuq Filippu għax Filippu jagħmel ilek. Ejjew aħna nagħmlu din it-talba tagħna. Mulej, titlaqx idejk minn fuqna għax aħna malajr nittraduk u nwarbuk. Irroddu ħajr lill-Alla missierna li fl-imħabba tiegħu bat lill-ibnu għalina biex jifdina. Nitolbuh u ngħidulu ismana mulej bibnek il-għażiż. Ismana mulej bibnek il-għażiż. Nitolbu sabiex is-saċerdoti u l-persuni konsagrati jgħixu tassew is-sejħa tagħhom bil-ħeġġa li jaqdu lill-oħrajn. Nitolbu. Sabiex min qiegħed imexxi iżomm dejjem quddiem għajnejh il-kelma u l-eżempju ta' Kristu li ġie fid-dinja mhux biex ikun moqdi, iżda biex jaqdi u jġib is-sliem. Nitolbu. Sabiex il-morda u l-midinbin isibu tassew il-fejqan fl-isem ta' Ġesu Kristu li hu biss għandu is-salvazzjoni. Nitolbu. Nitolbu għalina il-koll sabiex fil-waqt li narfu l-fragilità tagħna nimtlew b'kuraġġ u bħeġġa biex nersqu għandek ħanduqu il-ħniena tiegħek. Nitolbu. Missier it-tieba li tistieden il-bnedmin kollha għall-mejda mħejjija minn ibnek Ġesu. Ilqa nitolbuk dawn it-talbiet tagħna u ismana bl-istess Kristu Siedna. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerta tal-poplu tiegħek u għamel li bija nitqazzu u naqilgħu minn għandek il-ġid li neħtieġu bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew missier qaddis tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bibnek Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox li inti battulna bħala Salvatur u feddej magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu feda ħdejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal ħajja.
Għalhekk flimkien mal-anġlu u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Għaddejs ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien zinata biex mirrajħ ibati ħal ħobs, rad il-ħajr qasam taħal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kollu wara li klaħal kalċi reġarad il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-dem li jxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej inħabru l-mewtijek mulej. Għalhekk aħna namlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ttaqaf fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Fiduċjusi fl-imħabba tal-Missier, jew ngħidu it-talba li jgħallimna is-Salvatur tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi salt natek, ikun li tritient kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġri iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja ħelna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja ħelna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubijiet tad-dinja, ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristi ħarisni. Id-dem ta' Kristi ħarisni. Jiena ġejt biex ikolkom il-ħajja u il-ħajja bil-kotra.
nitolbu. U Alla li tista' kollox, fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex bħalma inti jiġġeddidna bis-sagramenti tiegħek, hekk ukoll tagħmel li naqduk kif jixraq billi ngħixu ħajja li toġbok. Bi Kristu Siedna. Ejjew ngħidu dawn it-tliet avamarijiet hekk għal dawk ħutna li qegħdin isibuha forsi diffiċli li jersqu lejn il-mulej għax ibżgħu jaraw il-kobor u t-toqol tal-ħtijiet tagħhom. Imma l-mulej ma jikejjilx magħna. Fejn kotor id-dnub, kotrot fuq li kotrot il-grazzja. Hekk jgħidilna San Pawl. Hekk ejjew nitolbu għalihom biex huma jersqu lejn it-tron tal-grazzja u jirċievu l-ħniena. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.